Ebda spjega għalfejn il-Gvern għala il-Child Care Center tal-Isptar Mater Dei. Dan kif l-aħħar kien sar magħruf il-Child Care Center fejn għal dawn l-aħħar snin l-impjegati tal-Isptar Mater Dei kienu jieħdu lil uliedhom sakemm huma jkunu xogħol ingħalaq ħabta u sabta mingħajr ebda preavviż mal-ġenituri u inqas mal-ħaddiema tal-istess ċentru. Net News kien tkellem mal-President tal-Unjon tal-Infermieri Wiebel l-MUMN Paul Pace fejn saq illi tali deċiżjoni kienet ittieħdet mingħajr ma ngħatat spjega u ried kif il-ħaddiema tas-saħħa jiġu trattati. Il-Ministerju għar-raġuni li ħadd ma jafa għax anke meta saqsejna u ktibt jien personalment il-Ministru bajna mingħajr tweġiba. Ġifieri tara kif il-ħaddim ġol-isptar huwa stmat, sfortunatament. Wara dan kollu matul il-jum ta' tnejn il-Ministru tas-Saħħa u Deputat Prim Ministru Chris Fearn ħabbar fil-Parlament illi l-Gvern għamel U-turn oħra u fortunatament daħal il-bon sens u se jerġa' jiftaħ iċ-child care fil-jiem illi ġejjin. Wasa illi tkellem mal-Ministru Clifton Grima u li s-servizz jerġa' jingħata lil ħaddiema tal-Isptar Mater Dei kif kellu jibqa' jsir mill-bidu. Tlieta wara nofsinhar Net News taqsal lill-Ministru Fearn sabiex jispjegalna li ma raġuni kien ġie deċiż illi dan iċ-child care jingħalaq. Bil-Ministru jażel illi għal darb'oħra ma jispjegax. Ministru għalfejn inizjalment għalaqtu ċ-child care ta' Mater Dei? Child care ta' Mater Dei jiftaħna jerġajna. Għalfejn għalaqtuha? Sussegwentament Net News taqsal il-Ministru Clifton Grima biex jispjegalna x'ġara iżda anke hu ma ridx jispjega tant illi farfara għal kollox. Għalfejn iċ-child care ta' Mater Dei ingħalaq in the first place? Grazzi. Ma tistax tuġibni fuq din, sensi hija domanda li tistaqsu ħafna. Tal-kamera, rajt, nistenna jom. Rajt? Għajdi. Għalfejn iċ-child care ta' Mater Dei ingħalaq in the first place? Jiena rajt fuq il-mezza ta' xandir li child care li kien amministrat minn Mater Dei Hospital ħajjerġa' jiftaħ ġifieri. Iwa naf, għalhekk qed nistaqsik għalfejn ingħalaq jien. Aħna nagħtu l-liċenzjar ta' child care centers, aħna ma nimmaneġġjawx il-child care centers. Lill-Ministru Clifton Grima staqsejnieh ukoll x'inhu jagħmel u x'se jkun qiegħed jagħmel brabta ma' dak li għaddej fil-kulleġġ San Albert wara illi l-ġenituri ta' wħud mill-istudenti li attendu f'din l-iskola appellaw għall-intervent tal-awtoritajiet. Il-Ministru jisħaq li qed isegwu dak li qed jiġri. Bħala Ministeru għandna departiment responsabbli minn dik li hija kwalità u dik li hija standards, qiegħed isegwi, qiegħed jitlob l-informazzjoni, qiegħed jirċievi l-informazzjoni. U għadin propju nkunu anka vigilanti għal dak illi qiegħed isir. Nista' nassigurak illi nafu x'qiegħed isir, nista' nassigurak illi qed ninsegwu dak li qiegħed isir u ħanassiguraw propju li skont kif huma l-liġijiet u anke regolamenti marbuta propju mal-liċenzjar u l-istandards tal-dana ħankun qegħdin nieħdu l-azzjonijiet neċessarji. Intant, wara li fil-bidu ta' din is-sena akademika l-Ministru Clifton Grima rrifjuta stedina li saritlu mill-programm Net Live, aħna staqsejnieh ħalli ma raġuni ma ridx jiġi bil-Ministru jgħid illi kellu impenji. Issa ġurnata li kelli l-istess stedina fuq in-net television, jien kelli stedina mill-wan ovvjament għażilt. Kisilek stedina oħra taċċetta bil wkoll. Għalfejn lejn l-importanti li meta jkun hemm dibattitu jkun wieħed produttiv, dibattitu li jħalli riżultati tajbin speċjalment fis-settur tal-edukazzjoni. Għalaqstant, wieħed għandu jittama li l-Ministru jżomma kelmtu sabiex verament bl-azzjonijiet u mhux bil-kliem naraw illi l-ewwel qabel kollox jiġu l-interessi tal-istudenti Maltin u Ewġin.